Waqt il-programm Mendru għat-Suppardjon RTK il-Ministru Mirjam Dalli ikkonfermat dak li żvela l-Partit Nazzjonalista dwar l-irtirar ta' miljuni ta' euro fondi Ewropej biex iktar minn 100 karozza tal-linja jinbidlu minn vetturi li jaħdmu bid-diesel għal vetturi elettriċi. L-34 miljon għal xiex kienu għedin jiġu targeted. Kienu għedin jiġu targeted biex vetturi li l-lum il-ġurnata jaħdmu bil-diesel jibdew jaħdmu bil-batteries, jibdew jaħdmu bl-elettriku biex ma jnitsu s-toroq tagħna. Dan il-gvern ħad deċiżjoni li dawk l-34 miljon jagħtihom fajnuniet lin-nies biex ikomplu jaqilbu il-karozzi privati tagħhom għal karozzi elettriċi. Dwar dan, id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Rajn Kallus sostna li dawn il-flus ma jiddeċidix x'jagħmel il-gvern bihom kif ifettillu, e kif huma flus mogħtija mill-Unjoni Ewropea speċifikament fuq l-electric buses. Il-34 miljon x'inhuma. Mela, wara l-Covid l-Unjoni Ewropea biex kull pajjiż jerġa' jistarti l-ekonomija tiegħu għamlet Recovery and Resilience Plan. Dak il-ftehim ma qabdix l-Unjoni Ewropea ta' dawk il-miljuni lil kull gvern u għalulu għamel li trid, le. Sar ftehim bil-Kummissjoni Ewropea u kull pajjiż kif jintefqu. Parti minn dan ftehim kien li 34 miljon minnhom jintefqu għal electric buses. U fil-waqt li l-Ministru Dalli kompletament naqset mill-li twieġeb dwar l-iżvilupp kontroversjali tal-Villa Rosa, saħqet li ma nistawx nibqgħu nibnu blokka wara blokka ta' appartamenti. Jiena ngħid dak li hemm huwa more than enough. Jekk irridu nitkellmu mbagħad għal daw l-areas li għandna diġà inklużi, ejja nitkellmu dwar kwalità ta' bini, mhux blokkok ta' appartamenti waħda wara l-oħra. Dwar il-problema tal-qtuf fil-provvista tal-elettriku l-Ministru Dalli beqgħet tweħħel fi sħana estrema. Dan fil-waqt li qalet li kull dar ikollha l-problemi għalhekk l-importanti hu li r-residenti ma jagħmlux sigħat twal bla dawl. Li xuwi li inti ma tħallix in-nies għal sigħat twal mingħajr provvista tal-elettriku. Ġifieri fejn kien naqtuħ ta' dawl pereżempju fil-Mosta, in-nies ma damux għal sigħat twal mingħajr provvista tal-elettriku. Din is-sena kellna ixuż oħra li ħarġu però, ħarġu ixuż in-naħa tal-Gżira ta' Sliema, kellek ixuż in-naħa tal-Isla. U waqt li komplit bir-retorika tal-investiment kontinwu li qed isir fis-settur tal-enerġija biex ma jkunx hemm sigħat twal bla elettriku, fl-ebda ħin ma tat garanzija li mhux ħajkun hemm tuħ tad-dawl fis-sajf li jmiss. Qegħdin nagħmlu dan ix-xogħol biex f'dawn iż-żoni naraw li jkollna sistemi ħafna iktar reżiljenti ħalli ma jkun is-sitwazzjoni fejn in-nies idumu għal sigħat twal mingħajr elettriku. Marija Borġ, Għalnet News.